Miexi kif mistenni l-pjan tal-klikka ta' Joseph Muscat sabiex tieħu f'idejha tmexxija tal-Partit Laburista dan kif il-ġimgħa l-eks segretarju ġenerali Laburista Jason Micallef ikkonferma li se jikkontesta l-kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit. Micallef qal li wasal għal din id-deċiżjoni wara jiem twal tal-laqgħat, diskussjoni u ħafna ħsieb u qed jilqa' dik li hu stess iddeskrivija bħala is-sejħa minn għadd kbir ta' delegati tal-Partit Laburista sabiex fit-13 ta' Settembru li ġej jikkontesta għal Deputy Leader. Jason Micallef stqar ukoll li l-Labour għandu bżonn jiġġedded mill-eruq tiegħu u bħala parti minn dan il-pjan jidher li se jikkontesta wkoll il-Ministru Ian Borg għal kariga l-oħra ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament u eventwalment deputat Prim Ministru. Intant Net News jinsab ukoll f'pożizzjoni li jikkonferma r-riżenja ta' Clara Zoppardi li kienet konsulenta f'Kastilja għal komunikazzjoni, riżenja li titfadawl fuq l-inkwit kbir li għandu madwaru l-Prim Ministru bħalissa. Dan l-istazzjon jista' jiżvela li Zoppardi irriżenjat wara ġlieda li kellha ma' Chief of Staff il-ġdid ta' Kastilja Mark Mallija. Bis-sorsi tagħna jgħidulna li l-Kaptan Mallija diġà beda fuq siq ħażina prattikament ma' kulħadd u l-ftit li qed jikkoperaw miegħu qed jaħdmu kontrih minn wara daru. Din il-ġimgħa Net News kien żvela wkoll li anke Leander Balzan se jitlaq minn Kastilja.